Il-ġimgħa filgħaxija ġie inawgurat il-Malta International Contemporary Arts Space MICAS, li huwa l-ewwel spazju internazzjonali tal-arti kontemporanja f'Malta li sar b'investiment ta' 30 miljun euro b'kofinanzjament minn fondi Ewropej. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-ewwel spazju internazzjonali għall-arti kontemporanja jissimbolizza l-progress kollettiv tal-pajjiż. Huwa il-progress li qiegħed jaffettwa wkoll il-qasam kulturali tagħna li huwa frott il-ħidma ta' tant u tant artisti bravi u dedikati u innovattivi li għandna l-privileġġ li jaħdmu ġewwa pajjiżna. It-tfid u mbagħad dan mal-impenn tagħna bħala gvern biex inkomplu nkattru u noħolqu kuxjenza fuq l-isbaħ elementi tal-identità Maltija. Irrimarka li permezz ta' dan l-ispazju qed jintbagħat messaġġ qawwi ta' fiduċja fl-artisti lokali li qal qed jiġu fdati bl-identità tal-pajjiż. Grazzi għal dan il-progress fil-qasam kulturali u artistiku qal Dr. Abela, Malta trid tkun ċentru fil-Mediterran għal kreattività artistika. Tenna li Malta għandha tkun id-dar naturali tal-artisti. MICAS għal il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali l-Arti u Gvern Lokali Owen Bonnici se jkun pjattaforma biex l-arti u l-kultura jkunu aktar inklusivi. Iddeskriva dan il-proġett bħala allegat infrastrutturali tal-Gvern fil-qasam tal-arti u l-kultura. Warajja u binja kbira mifruxa fuq medda ta' 4,000 metru kwadru fuq 4 livelli. F'kelma waħda, permezz tal-arti se nroddu lura lill-poplu medda kbira ħafna ta' art li qabel ma kienx aċċessibbli biex titgawda mill-familji. Iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-MICAS Phyllis Muscat qalet li l-ftuħ ta' dan l-ispazju huwa ġrajja sinifikanti mhux biss għall-arti u l-artisti iżda wkoll għan-niżġa kulturali ta' pajjiżna. Irrimarkat li permezz tal-fondi Ewropej u investiment qawwi tal-Gvern dan is-sit storiku inbidel f'5 galleriji mifruxin fuq 4 sulari msawra bid-disinn sensittiv u kontemporanju. Min-naħa tiegħu il-Perit Norbert Gadd, Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tar-Restawr u Preservazzjoni, irrimarka li l-fortifikazzjonijiet tal-Florjana joffru kanvas uniku għal galleriji tal-MICAS fejn l-istorja, l-arkitettura u l-espressjoni artistika kontemporanja jistgħu jingħaqdu. Iddeskriva dan bħala mument kbir għal dawk kollha involuti f'dan il-vjaġġ.